Il-Gvern għandu jikkompensa lil dawk mill-quta mill-qtuħ tad-dawl. Susna dan il-Partit Nazzjonalista f'konferenza ta' aħbarijiet indirizzata mid-deputati Mark Anthony Sammut u David Aġus fejn saħqu illi il-Partit Nazzjonalista ilu xhur sħaħ jimbotta numru ta' proposti għas-settur tal-enerġija li fost oħrajn jinkludu li jkun hemm proċess ta' kumpens awtomatiku għal dawk li jsofru qtuħ ta' dawl jew voltaġġ mhux stabbli għal numru ta' sigħat. Dan fil-waqt li qed jiġi propost li jsir investiment akbar fin-netwerk u l-infrastruttura tad-distribuzzjoni mill-aktar fis possibbli. Id-deputati tal-Partit Nazzjonalista saħqu li l-Labor lura fl-2013 ġielet fil-Gvern blajta illi jirriġenera is-settur tal-enerġija iżda minflok dan il-poplu għandu qudiemu gvern tal-blackouts immexxi minn Roberta Bela. Ta' meta fl-2022 il-Ministru Miriam Dalli saħqet illi se tkun qed titnaqqas kemm il-frekwenza tal-qtuħ tal-provvista tal-elettriku kif ukoll l-ammont ta' ħin. Fil-fatt f'dawn il-lokalitajiet hemm uħud minnhom fejn ser jibdew jaħdmu substations ġodda li huma automated u li permezz tagħhom se naqsu sew il-frekwenza tal-qtuħ tad-dawl u anki l-ammont ta' ħin f'każ li jinqata' d-dawl. Iżda il-verità hi kif fisser id-deputat David Aġus li f'dawn il-jiem kien hemm nies li qed imorru jorqdu fil-karozza jistrieħu fl-ajruport jew imorru jsibu kenn għand il-qraba tagħhom għaliex ma felħux aktar fisħana. Li f'nofs tal-lejl kellhom joħorġu bit-tfal tagħhom u jmorru f'post għaliex postijiet bħal Taslima, il-Mellieħa, iż-Żurrieq, il-Gudja, Żebbuġ u postijiet oħrajn kienu bla dawl, hemm bħalissa wkoll jkun qegħdin bla dawl u allura kellhom imorru jordu jew imorru xi dar oħra għand il-kunjata jew għand xi ħbieb tagħhom inħabba li ma setawx jifilħu is-sħana. Kienu wkoll nies li kellhom jarmu l-ikel għax qabżu 24 siegħa bla dawl. Kenna nies ukoll li nasab anke intom tafuhom li nħarqulhom ukoll l-appliances għaliex il-voltaġġ tagħhom niżel l-isfel milli suppost. Matul il-konferenza tal-aħbarijiet il-Partit Nazzjonalista fakkar illi sabiex tfasslet il-power station tal-Electrogas tfarku l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. Infetħu kumpaniji fil-Panama, ingħataw garanziji u sansitra allegatament inqatlet ġurnalista Daphne Caruana Galizia propju brabta ma' dan il-proġett. Biftit nies allegatament għadhom qed jieħdu 5,000 euro kuljum. Id-deputat Mark Anthony Sammut insista li hawn diversi lokalitajiet li fl-aħħar jumejn spiċċaw mingħajr provvista tal-elettriku u oħrajn bil-voltaġġ tiela u nieżel donhom siġra tal-miliet. U għafakkar li bħalissa qed insofru miż-żieda sproporzjonata fil-popolazzjoni ta' pajjiżna mingħajr investiment infrastrutturali fejn jidher illi l-Ene Malta għandha nuqqas ukoll ta' service cable. Kif fisser id-deputat nazzjonalista ċertament illi dan mhux tort tal-ħaddiema tal-Ene Malta li qed jiġu mitluba sabiex iwettqu l-mirakli. Dan ovvjament mhuwiex tort tal-ħaddiema tal-Ene Malta. L-ħaddiema tal-Ene Malta qed jagħmlu sagrifiċċji kbar, sagrifiċċji f'kundizzjonijiet insopportabbli u ħaqhom kull apprezzament u kull tifħir ta' dak li qed jagħmlu. It-tort huwa ta' min qed jippretendi lil dawn il-ħaddiema jagħmlu il-mirakli b'netwerk li ilu ma jara l-investiment illi għandu bżonn. Ovvjament, iż-żieda goffa li kienaw fil-popolazzjoni u żidiet illi kienaw anke fil-kostruzzjoni mingħajr ma sar l-investiment meħtieġ fl-infrastruttura mhux biss fl-elettriku imma f'ħafna oqsma oħra ġabu lil pajjiż f'ħafna ċirkustanzi arku btieħ. Il-kelliema tal-Partit Nazzjonalista qalu li l-Gvern ta' Bela qed jimxi b'arroganza fil-konfront tal-poplu li tmexxija tinsab maqtuwa mir-realtà. Na fil-waqt il qed iħallu lin-nies iħabtu wiċċhom ma' sfidi serji bħal traffiku, fis-saħħa, is-settur tal-kostruzzjoni u issa il-provvista tal-elettriku, toroq fgati, familji abbandonati f'kakofonija sħiħa ta' trab, sħana, tidlik, storbju u dlam.